Komplement tal-għodwa tajba għadinissegwu TVAM għamilna ċenna l-dak kollu li huwa Malti, prodott Malti, Television Malta li ovvjament jipprova kemm jista' jkun iwassal kontenut lokali u anka dak li ħanamlu issa ħanwaslu xi ħaġa li għandha kontenut u materjal kollu kemm hu lokali. Din id-darba però ħammorru fl-industrija tal-film sirt laqqana ma' Rebecca Cremona bħas-soltu Caroline Tonna mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti. Simshar in one word, I would say hope. Optimistic. Amazing. Fire. Homemade. Exciting, I suppose. I think that's what it is. That's what comes to mind at the minute. Illum qed inwassulkom is-servizz minn Marsa Xlok, propju fejn ħadmet ħafna il-filmmaker u direttur Rebecca Cremona li ħadmet fuq il-film tagħha Simshar. Rebecca wkoll għandha esperjenza fejn studjat il-filmmaking ġewwa Londra u l-Amerika, imma llum ħankellmuha dwar dan il-film. Propjament Rebecca, xtaqt li nibda x'limkien il-film li inti debuttajt bih bħala direttur tal-films. Meta kont qed nistudja kont qed nagħmel ħafna films osra għax hekk titgħallem il-filmmaking huwa hands-on ħafna, ġifieri huwa importanti li tistudja, però huwa importanti li tipprattika u l-aħħar film qasir li għamilt jismu Magdalene u bih morna Cannes mhux fil-kompetizzjoni ma fix-Short Film Corner u mbagħad sibna distribuzzjoni worldwide għal 7 snin u konna mbagħad irbaħna wkoll ftit premji, konna nominati għal Emmy u konna u ġibt il-Jury Prize tad Directors Guild of America, ġifieri dak kien l-ewwel wieħed li ddebuttajt. Rebecca, inti ilek għal dawn l-aħħar 5 snin taħdem fuq l-istorja ta' Simshar li hija traċedja li jafu ħafna biha nies li ġrat fl-2008 fejn tilfu ruhom 4 min-nies u wieħed minnhom baqa' ħaj, Simon Buġejja. Fil-fatt dan il-film inti ma xtaqtux li jkun dokumentarju imma full-length feature film. Tgħidilna ftit l-esperjenza tiegħek fuq dan il-film? Iva, jiena il-film fil-fatt kif qed tajt int dan mhux dokumentarju, dan huwa ispirat mit-traġedja ta' Simshar għax kien hemm ċertu temi, per eżempju it-tema ta' it-tensjoni bejn it-tradizzjoni u l-bidla bi-sfidi li għandhom is-sajjieda llum u anka ċertu temi ta' immigrazzjoni u l-bidla l-immigrazzjoni u t-tensjoni li l-immigrazzjoni ġib magħha. Jiġifieri jien kont iżjed interessati fit-temi tal-istorja milli li nagħmel dokumentarju li jkun eżattament x'ġara u x'ma ġarax. Fil-fatt il-film huwa intenzjonat kemm għal nies lokali u anki udjenza internazzjonali. Kemm irnexxielek iddaħħal il-kultura Maltija u tradizzjonijiet fih il-film? Għalija kien importanti ħafna li ndaħlu kultura Maltija għax jien il-kultura Maltija ovvjament inħobba u naħseb li huwa importanti ħafna li aħna jkollna rekordju u dokument tal-kultura tagħna. Ġifieri aħna pereżempju daħħalna il-festa għax kienet ukoll importanti għall-istorja tagħna u l-festa tagħna hija partikolari ħafna għax konna qed niġbdu fir-rebija u mhux fis-sajf, jiġifieri u l-festa ta' Marsa Xlok hija fis-sajf, allura kellna nagħmlu l-festa tagħna u użajna ġifieri il-banda miż-żabbar, dekorazzjonijiet ta' Marsa Xlok, l-istatwa tan-naxxar u daħħalna wkoll il-ġostra tal-imsida li qatt ma ssir Marsa Xlok imma ħsibt li kienet opportunità tajba ħafna li ndaħlu din it-tradizzjoni partikolari li kienet ukoll dejjem importanti għall-istorja li xtaqna. Rebecca, minn barra atturi Maltin u anki nies li ngħidulhom behind the scenes, il-crew kollu, inti wkoll komplejt tinkludi anki artisti oħrajn f'dan il-film. Tista' semmi xi wħud? Iva, pereżempju il-mużika fil-film hija il-composers Ruben Zara u Mario Sammut għamluh u għandna wkoll Taxi Mary f'xena fejn hemm ir-radju li mhux
Shawl u għandna wkoll il-Joseph Calleja bil-verżjoni tiegħu ta' Una furtiva lacrima li hija importanti ħafna fin-narrattiva u nużaw din il-biċċa mużika b'mod naqra differenti mis-soltu. Il-film huwa dominat minn ħafna xeni fuq il-baħar. X'diffikultajiet sibt biex iffilmjajt dawn ix-xeni? Meta tifilmja fuq il-baħar hemm ħafna diffikultajiet differenti, għandek il-kurrent, ġifieri inti jekk tpoġġi xi ħaġa hawn mill-ewwel sa ssiba hawnhekk u meta jkollok erba' min nies fuq sufra u s-sufra iddur ukoll, ġifieri aħna laki ħafna li għandna t-tankijiet hawn Malta, Mediterranean Film Studios, mingħajrhom żgur li ma konniex naħdmu sew. Għandna wkoll ħafna nies bħala pereżempju divers li huma kompetenti ħafna fuq il-baħar. U konna wkoll fortunati li l-attur li laba ta' Carmenu, Mr. Simon fil-film, huwa fil-fatt sajjiet, allura kien vantaġġ kbir ħafna. Rebecca, inti naturalment meta għamilt dan il-film ġibart miegħu esperjenzi differenti mill-films oħra li ħdimt fuqhom. Hemm xi ħaġa partikolari? Dan il-film kien partikolari għax huwa ispirat mhux biss mit-traġedja ta' Simxar li vera ġrat, imma anka fuq stejjer ta' immigrazzjoni, ġifieri u ħdimna Simon huwa ekstra fil-film. Jiġifieri meta inti taħdem fuq film li huwa bbażat fuq personaġġi li huma reali, hemm ċertu sensitivity hemmhekk. U anke ħafna mill-migranti li kienu qed jilagħbu parti fil-film sija bħala extras u wkoll bħala supporting actors kienu verament huma refuġjati, migranti, ġifieri. Fil-fatt involvejt anki xi tfal li huma immigrati. Iva, u kellna din l-istorja vera sabiħa konna qed noħorġu bil-vapur biex niġbdu xena ġifieri in open sea u kien hemm tifel żgħir Afrikan u qed nara ħafna tensjoni su kien nervus u qedlu l-bieraħ rajna delfil għalli jien ġili rajtom qedlu għalli meta ġejt Malta, kif ġejt Malta fuq dajsa żgħira mal-Afrikani oħrajn, ġifieri kien hemm ħafna. Hemm l-aspett uman ħafna fih. Rebecca, kemm sibt support għal dan il-film, għal dan il-proġett tiegħek? Dan il-film kien diffiċli ħafna biex nagħmluh fil-fatt għalhekk dom ta' 5 snin għax huwa ta' skop u ta' scale verament kbir u aħna bħala infrastruttura ta' film indiġenu m'għandniex sissa. Ġifieri kien hemm ħafna sfidi, però kelli ħafna support sija mill-Malta Film Fund, mill-Malta Film Commission, mill-Ministeru, minn individwi li investow, minn kumpaniji li taw sponsorship u minn crew u cast li vera taw 101%. Hija verament ħaġa sabiħa li proġett bħal dan ikun is-supportjat minn dawn nies li semmit Rebecca u jiena minn hawnhekk nixtieq ilha kull suċċess dan il-film u nispera li m'għandhomux ma naraw Simxar.